Hawnhekk ninsabu fis-sala tal-qari ta' Biblioteka Nazzjonali. Hawnhekk madwarna qegħdin imdawrin dawn il-kotba kollha. U wieħed jistaqsi dal-kotba x'inhuma. Nibda prinċipalment billi ngħid li dawn huma kotba li ħallew warahom il-kavallieri. Ħafna minn dawn il-kotba jmorru lura seklu 16, 17 u anki 18. Insibu bħal enċiklopediji, bibji, kotba reliġjużi, kotba fuq snajja, kotba fuq mediċini, studji botaniċi, filosofija, astronomija, atlasis, artilleriji u grand tours. Hawnhekk ma' ġenbi qed naraw dawn il-vetrini. Fihom ħafna drabi jkun hawn esibizzjoni permanenti. Tinbidel ta' sikwiet u bħalissa hawn esibizzjoni tal-qisu toma tal-kollezzjonijiet prezzjużi li għandha il-biblioteka. Għandna ħafna mit-temi dawk li semmejt, għall-istudji botaniċi, kotba fuq mediċina, hawn sample żgħir ta' mill-affarijiet li għandna. Fost l-eqdem dokumenti li għandha l-biblioteka huwa il-Papal Bull u li jmur lura għall-1113. Il-Papal Bull bażikament huwa il-go-ahead tal-Papa ta' dak iż-żmien biex il-hospitaliers li aħna nafuhom iktar bħala l-Ordni ta' San Ġwan isiru ordni reliġjuża. Jiġifieri bażikament kellhom il-barka tagħhom bil-miktub mill-Papa li dawn saru ordni reliġjuża. Għandna wkoll dokument ta' Charles V, ir-Re ta' Spanja, fejn dan jgħid li kien qiegħed jagħti lill-Gżejjer ta' Malta u Tripli lill-Ordni. Dak iż-żmien kienu tkeċċew minn Rodi u ma kellhomx fejn joqogħdu u kellhom bżonn bażi fejn joqogħdu. U r-Re ta' Spanja bħala donazzjoni kien tom il-Gżejjer ta' Malta u Tripli. Il-kotba kif qed taraw imqasmin b'mod pjuttost differenti mill-libreriji kontemporani. Huma ishom kollha bindjati kollha li ishom jaqblu ma' xulxin u huma kollha imqasmin skont is-size tagħhom. Mentri libreriji kontemporani mhux hekk jaħdmu b'sistema ta' klassifikazzjoni fil-Kastana nużaw il-sistema internazzjonali msejħa bħala Dewey fejn tagħti numri differenti għal suġġetti differenti. Ħalli bekk il-kotba mbagħad jiġu postjati fuq l-ixkafef skont is-suġġett. F'dal każ mhumiex skont is-suġġett kif qed ngħidu iżda skont il-qies biex jidhru sbieħ fuq l-ixkafef. Tgħidulu allura kif issibhom, għax mhux neċessarjament jekk jiena pereżempju ħammur infittex Bibbja fuq l-ixkaffa, il-ktieb ta' ma' ġenba ħajkun Bibbja oħra, jista' jkun pereżempju fuq l-artillerija jew xi storja ta' xi gwerra. Insibuhom mill-katalgi li għandna. U appuntu għandna 3 katalgi u dawn it-3 katalgi fihom infushom juru l-iżviluppi li saru tul kemm ilha teżisti l-biblioteka. Dan huwa eżempju ta' Chief Catalog, fihom tista' tfittex skont it-titlu tal-ktieb jew inkella skont l-awtur, però minflok issib numru kif semmejt qabel bis-sistema internazzjonali ta' Dewey, issib il-post, il-numru tal-ixkaffa u l-kolonna fejn jinstab il-ktieb. Iktar il-qoddim, mbagħad din is-sistema inbidlet f'dak li jgħidulu l-card catalog li tista' tfittex fuq 3 affarijiet f'dal każ, tista' tfittex skont l-awtur, tista' tfittex skont it-titlu, jew inkella tista' tfittex ukoll bin-numru tas-suġġett. Mbagħad morna iktar il-qudiem fi żminijiet u nsibu wkoll għandna dak li jgħidulu l-OPAC, l-Online Public Access Catalog. M'hemmx il-kotba kollha fuqu, hemm il-kotba mill-1994 il-qudiem, però dan il-katalgu huwa versatili ħafna għax apparti li tista' tfittex skont l-awtur, skont it-titlu u skont is-suġġett, tista' wkoll tagħti biss keywords.